tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Qegħdin niċċelebraw is-solennità kbira ta' tnissil bla teba ta' Sitna Marija minn din il-kappella f'San Ġiljan iddedikata propju lill-Kunċizzjoni. Ta' fit-twaqqif tagħha l-ħidma ta' Fra Rafael Spinola u għalhekk ukoll iż-żona magħrufa bħala Spinola għal dan il-kavallier li bena wkoll il-palazz tiegħu. U aħna llum iltqajna minn din il-kappella biex insellmu lil Sitna Marija u dak kollu li għamel magħha l-mulej. Ejjew fil-bidu dan il-qudiesa nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha, niftakru fit-talba sabiħa li għalmuna mis-sirijietna. U Marija li tħall fid-dinja mingħajr teba aqlanna l-grazzja li noħorġu minna mingħajr ħtija. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qatt tal-btana, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla bit-nissil bla teba tal-Verġni Mqazza Marija int ħejjejt amara xierqa għal ibnek. Kif int qist minn qabel il-merti tal-istess ibnek biex tħarist lill-ommu minn kull teba ta' dnub, għamel li aħna bit-talb tagħha naslu safja għandek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Wara li Adam kien mis-siġra, il-mulej sejjaħlu qallu: fejn int? U wieġbu: għax smajt ħossok fil-ġnien u billi jien għarwien bżajt u staħbejt. U qallu: min qallek li jien tarwien? Jaqgħu kilt mis-siġra li jgħidlek ma tikolx minnha? U wieġbu Adam: il-mara li tajtni miegħi, itatni mis-siġra u jiena kilt. U l-mulej qal lill-mara: x'inhu li għamilt? U l-mara weġbitu: is-serb daħħak bija u kilt. U l-mulej Alla qal lis-serb: talli għamiltek int tkun l-iżjed misħud fost il-bejjem kollha u fost l-annimali selvaġġi kollha. Int timxi għal żaqek u tiekol it-trab għal ħajtek kollha. In-nissel mibeda bejnek u bejn il-mara, bejn islek u bejn isilha. U jaffiġlek rasek u inti tattanlu għarqubu. U lil-martu Adam sejħilha Eva għax kienet il-ħajjin kollha. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel leġubijiet. Flimkien? Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel leġubijiet. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel leġubijiet. Ġibitru l-rebħa l-lemenija tiegħu u driħim qaddes tiegħu. Flimkien? Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel leġubijiet. Għarra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu, f'għajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tjubitu
u fil-fedeltà tiegħu għal dar Iżrael. Flimkien? Għannu lill-Mulej għanja ġdida għax għamel leġubijiet. Raw it-truf kollha tal-art is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lill-Mulej fil-art kollha. Infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Flimkien? Għannu lill-Mulej għanja ġdida għax għamel leġubijiet. It-tieni qari mill-Ittra ta' San Pawla Apostlu lill-Efesin. Ħuti, imbierek Alla u missier Sidna Ġesu Kristu, li mlina b'kull xorta ta' barka spiritwali fis-smewiet fi Kristu. Hekk hu għażilna fih sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja biex inkunu qaddisa u bla teba qudiemu fl-imħabba. Iddestinana li nkunu għalih u liet adottivi permezz ta' Ġesu Kristu, skont ma' oġob li rida tiegħu, għat-tifħid tal-glorja tal-grazzja tiegħu, li bija imlina fil-maħbub tiegħu. Fih aħna wkoll konna magħżula, iddestinati minn qabel, skont il-pjan infassal minn qabel minn min imexxi kollox skont il-fehma tar-rieda tiegħu. Sabiex inkunu għat-tifħid tal-glorja tiegħu. Aħna li sa minn qabel konna nittamaw fi Kristu. Il-kelma tal-Mulej. Slim għalik, Marija, mimlija bil-grazzja. Il-Mulej miegħek, imbirka inti f'post in-nisa. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien l-Anġlu Gabriel kien mibgħut minn Alla f'belt tal-Galilija jisimha Nażaret, għand xebba marsa ma' raġel jismu Ġuseppi mid-dar ta' David. U x-xebba kien jisimha Marija. Daħal għandha u qalilha: Slim għalik mimlija bil-grazzja, il-Mulej miegħek. Għal dan il-kliem tħawdet u bdiet titħasseb bejna u bejn ruħha x'seta tfisser dik it-tislima. Iżda l-Anġlu qalilha: Tibżax, Marija, għax int sibt grazzja quddiem Alla. Ara, inti se tnissel fi ħdanek u jkollok iben u semmih Ġesu. U jkun kbir u jkun jissejjaħ bini l-għoli, u l-Mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jsaltan fuq dar Ġakobb għal dejjem u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Iżda Marija qalet lill-Anġlu: Kif ikun dan la darba ma narafx raġel? Weġiba l-Anġlu qalilha: L-Ispirtu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-għoli tixħet id-del tagħha fuqek. U għalhekk dak li jitwielet minnek ikun qaddis u jkun jissejjaħ bin Alla. U ara, il-qariba tiegħek Eliżabetta hija wkoll nislet iben fi ħdana u dan huwa s-sitt xahar għaliha li kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal. Għax għal Alla ma hemm xejn li ma jistax isir. Imbagħad qalet Marija: Hawn jien il-qaddejja tal-Mulej, ħajsir minni skont kelmtek.
u l-anġlu telaq minn ħdejha. Il-kelma tal-mulej. Nannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel leġubijiet. Fil-fatt aħna qegħdin nifirħu waqt li nfakru it-tnissil ta' Marija, din l-att ta' mħabba tal-ġenituri tagħha, Ġwakkin u Anna, li nissel din it-tarbija. Il-Vanġellu li għadna kemm smajna mhuwiex it-tnissil tal-Madonna, imma it-tnissil ta' Ġesu bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Imma Marija, u dan li qegħdin niċċelebraw, tnislet fl-att tal-imħabba tal-ġenituri tagħha, Anna u Ġwakkin. Fin-tannieqa tal-imħabba tagħhom Alla ħalaq lil din iċkejkna tarbija li kellha mhux biss titwielet, aħna nfakru t-twelid tagħha bħallum 9 xhur fit-8 ta' Settembru, imma wkoll kellha ssir Omm il-Mulej. Imma il-Vanġellu li għadna kemm smajna jagħtina żewġ espressjonijiet li jagħtina wkoll iċ-ċavetta biex nifhmu dan li qegħdin niċċelebraw. L-ewwel l-Anġlu Gabriel il-Madonna jagħtiha titlu sabiħ ħafna. Daħal għandha u qalilha slim għalik mimlija bil-grazzja. It-tnissir bla teba tal-mama ta' Ġesu ta' Marija huwa tnissil ta' persuna ta' bniedma mimlija bil-grazzja. U għalhekk qegħdin niċċelebraw it-tnissil bla teba. Kif sar dan? L-ewwel kif jista' jkun dan? Hemm espressjoni oħra li għadna kemm smajna li biha l-Anġlu Gabriel jispjegala kif għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. Hekk ukoll qegħdin niċċelebraw illum leġubijiet tal-mulej. Il-ħnina tiegħu tgħid il-Madonna meta żżur lill-Elisabetta tinfirex f'kull żmien. Allura il-mulej ħares lejn il-merti tat-tifel tagħha ta' Ġesu. U permezz tal-qawwa tal-merti tal-passjoni l-mewt u l-qawmin mill-imwiet ta' Ġesu, lill-mamma tiegħu, lill-mamma tat-tifel Ġesu, ħarisa midnub. Lilna il-mulej ħelisna midnub. Lill-Omm Ġesu ħarisa midnub. Aħna din niċċelebraw din il-festa kbira. Imma li xi tfisser din. L-ewwel huwa mod kif aħna nifmu kemm kbira l-ħnina ta' Alla. Illum aħna niċċelebraw din il-festa ma nistgħux naqtaw qalbna mill-ħnina ta' Alla, x'il-ħnina ta' Alla meta jħares lejn il-passjoni, il-mewt u l-qawmin ta' ibnu, tanti qawwija din il-forza ta' ħniena li Alla u jara iħares lill-Omm Ġesu minn kull teba ta' dnub. U allura għandu l-qawwa wkoll jaħfrinna u jeħlisna minn dak kollu li hu jasar, minn dak kollu li hu negattiv. Imma San Pawli għallimna wkoll li biex tkun bla teba mhux kwistjoni ta' ħasil, ta' sapun, u sejħinna minn qabel il-ħolqien tad-dinja jgħid mhux il-Madonna biss, anke lilna biex inkunu qaddisa u bla teba, qaddisa u bla teba qudiemu fl-imħabba. Il-Madonna ħarisa midnub biex tkun kollha mħabba, mimlija bil-grazzja. Aħna ħafna drabi nkunu imtebba ftit bl-egoizmu, imma it-triq li nsiru bħala immakulata hija propju it-triq tal-imħabba. Dan il-kwadru sabiħ tas-seklu 17 juri lil Alla l-Missier joħloq lil din it-tfajla fit-tnissil tagħha bla teba. U allura dan il-kwadru jesprimi dak li aħna għedna fis-salm responsorjali. Għamel
eġubijiet kbar. Namlu l-mulej għax għamel l-eġubijiet. Fit-tarf tal-kwadru fl-isfel hemm qistu mostru. Aħna ħafna drabi meta naraw santa tal-Kunċizzjoni jew statwa tkun qed tirfes ras is-serpent bħalma kien hemm u smajna fl-ewwel qari. I taffiġlek rasek u inti li t-tifel tagħha permezz ta' tbatija li kellu jsofri tattanlu għarqubu. Imma f'dan il-kwadru ix-xitan huwa mostru ikraħ li qed iħares b'rabbja kbira dejn l-att tal-ħnina tal-mulej. M'għandniex għalfejn nibżgħu illum aħna u nħarsu lil Madonna imnisla bla teba niftakru li l-ħnina ta' Alla hija parti mill-qawwa enormi tiegħu u li għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art dak kollu li jidher u dak li ma jidirx u f'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u jgħad fuq il-lemin tal-Missier u għandu jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben. Jum mweġġa fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma' mdija waħda l-maħfra tad-dubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Kulħadd jagħmel talba personali bl-interċessjoni ta' Sittna Marija mnisla mingħajr teba u niftakru anke f'tant anzjani li qegħdin nisegwun uħud minnhom regolarment kienu jiġu f'din il-knisja żgħiża insellmulhom nitolbu għalihom. U nitolbu wkoll għal dawk kollha milquta mill-pandemija għal frontliners eżistana niftakru fihom. Inqiegħdu l-pajjiżna lid-dinja taħt il-ħarsien ta' Marija. U Marija tħadd fid-dinja mingħajr teba aqlanna l-grazzja li noħorġu minna mingħajr ħtija. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej il-vittma tas-salvazzjoni li aħna sejrin nofrulek fis-solennità tat-tnissil bla teba tal-Verġni Mqazza Marija biex kif lilha tajta l-grazzja minn qabel u ħarista minn kull deba ta' dnub hekk ukoll lilna bit-talb tagħha teħlisna minn kull ħtija bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier qaddis
Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inrodulek ħajr. Int ħarist lil Verġni Mqazza Marija minn kull teba tad-dnub tan-nisel u żejjinta bil-milja tal-grazzja tiegħek. B'hekk ħejjejta bħala xierqa libnek u fija wrejt il-bidu tal-Knisja, il-arusa tiegħu kollha sbuħija bla ebda tikmixa jew teba. I bħala l-Verġni l-aktar safja kellha ġġib fid-dinja lil libnek il-ħaruf bla teba li ħassar ħtijietna. U inti ħtarta fost kulħadd biex tkun għal poplu tiegħek avukata tal-grazzja u mera ta' qdusija. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'feħ kbir infaħruk u ngħidulek: Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xoġbok tilqana un quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Malla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-Appostli, ma' San Ġiljan u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna palma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu għal-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għatti l-apposti tiegħek, nħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jasli mulaqda li intrid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom
għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtiti kollha minn kull ħażen, żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf, mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna tqarbina mqazza li għamilna tfejjaqna mill-ġrieħi ta' dik il-ħtija li minna baġeb kbir ħaris lil Verġni Mqazza Marija fit-tnissil tagħha bla teba bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku lil-mulej irroddu ħaj lill-Alla. Kif unixxira illum ngħidu ir-Rożarju tal-Verġni Mqazza Marija anke fil-solennità tat-tnissil bla teba tagħha.
tal-Ispiritu Santu. Amen. Nofru dan ir-Rużarju biex il-Mulej ħarisna mill-pandemija u jagħti s-saħħa lill-morda u l-qawwa lill-frontliners kollha. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-fer meta l-Anġlu Gabriel ħabba li sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost id-nisa, imbirek il-froħ tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost id-nisa, imbirek il-froħ tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost id-nisa, imbirek il-froħ tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost id-nisa, imbirek il-froħ tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost id-nisa, imbirek il-froħ tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-froħ tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-froħ tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-froħ tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-froħ tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-froħ tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-fer meta sitna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-froħ tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-froħ tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-froħ tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-froħ tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-froħ tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-froħ tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-froħ tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-froħ tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-froħ tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-fer meta Sidna Ġesu Kristu twieled fl-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek e kull li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tal-fer meta Sidna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek e kull li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tal-ferħ meta Sidna Marija u San Giuseppe sabu lil Ġesu fit-tempju jitkellem mal-orjif. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek li tniedu aħna nibku nolfqu f'dan l-wied ta' dmuħ. Jagħmilha avukata tagħna b'dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Lopalina qaddisom Malla, skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu fis-sliem. San Giuseppe ta' Qalb Safja, San Ġwan l-Evanġelista, San Ġwan il-Battista, San Pietru u San Pawl, San Mikiel u San Gabriel, San Carlo Borromeo, San Giuda Taddeo, San George Preka, San Ġiljan, intom qaddisin protetturi tagħna itolbu l-Alla lina. Nitolbu. Għamel mulej li aħna niftakru fil-misteri tal-ġisem u d-dem imqaddes tiegħek. Aħna wkoll naduraw il-passjoni mqazza tiegħek li biha inti fdejtna u naslu għallena tal-qawmien mill-imwiet. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-kbir imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għall-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġnu Om, imbirek San Giuseppe Arust Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. O Marija li tħadd fid-dinja mingħajr teba, aqlanna l-grazzja li noħorġu minna mingħajr ħtija.